fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nagħtu merħba lilkom eżiż pellegrini illi għal dawn il-15 erba minna dan il-pellegrinaġġi osra ftaħna qalbna għal mulej biex permezz tal-bint singolari tiegħu il-Verġni Marija naraw x'nistgħu nakkwistaw bħala għajnuna fil-vjaġġ tagħna ta' din l-art. U l-Verġni Marija fid-dawl tat-talba li meditajna s-sliema u l-qaddisa tarfitilna diversi ispirazzjonijiet sbieħ illi aħna għexna. Ngħidu grazzi l-ewwel u qabel kollox il-Fader Ġeri illi prepara dawn il-ħsibijiet illi nislu xewqa f'qalbna li nħobbu lill-Verġni Marija b'mod ġdid u nħobbu dak li kienet tħobbi. Nagħtu merħba wkoll lill-emigranti tagħna, speċjalment l-emigranti fl-Awstralja, ġewwa Melbourne u ġewwa Sydney, nsellmu bil-qalb il-Mons Beneditt Camilleri illi mexxa din id-devozzjoni tant sabiħa u għadu jieħu ħsiebha ġewwa Bacchus Marsh fl-Awstralja. Insellmu l-emigranti tagħna illi jiġu jżuruna u jkomplu dawn id-devozzjonijiet. Insellmu l-anzjani fid-djar tagħhom f'Malta u Għawdex illi minkejja d-diffikultajiet biex jiġu hawnhekk xorta waħda jħossuhom marbutin magħna u preżenti għal dawn il-momenti ta' talb u devozzjoni. Dil-qudiesa se nofruha għar-Roħ Joseph Muscat u tiegħu nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb għan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Int kollok tieqa mal-midin bejn Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-missier mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna iwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla int fit-tieqa tiegħek rid li ibnek ikun bib ta' salvazzjoni u ta' ħajja. Għatina li bit-talb tal-Verġini Mqazza Marija nibqgħu dejjem fl-imħabba ta' Kristu ħajinfetħulna l-bibien tal-belt tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Kizmin oraklu tal-mulej, jien inkun Alla ta' tribujiet kollha ta' Iżrael u huma ikunu l-poplu tiegħi. Dan jgħid il-mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħniena fid-deżert. Iżrael terra lejn il-mistrieħ tiegħu. Mill-bogħod il-mulej derlu. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Jien nerġa' nwafqek fuq riġlejk, o xebba ta' Iżrael, u inti tieqaf. Terġa' tiżżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfen ferriħa. Terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanji tas-Samarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jasal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assisa jgħidu u jgħidu: Qumu, ejjew nitelgħu Sion għand il-mulej Alla tagħna. Għax dan jgħid il-mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnuż, xandru, faħru u niedu. Il-mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif raj iħares merħla tiegħu. Isemgħu ġnus kelmet il-mulej, xandruha il-bogħod fil-gżejjer u għejdu. Dak li xerret lill-Iżrael jiġbru
u jħarsu kif Raj ħares il-merħla tiegħu. Ngħidu flimkien. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, għad jiġu jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Ngħidu flimkien. Raj merħla tiegħu. Jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u xjuħ. Jien imbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nfarrahom wara l-hemm tagħhom. Ngħidu flimkien. Jekk jogħġobkom qumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja. Profeta kbir għam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Mara il-fidi tiegħek kbira, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tiru Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid ħennalija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Imma qalilhom ma ġejtx mibgħut li fannaċ li jintilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda resqet, nxteħtet qudiemu qaltlu enni mulej u weġiba mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-uliet u tixtħu l-ġriewi. Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak illi jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidinhom. Imbagħad wieġeb Ġesu u qalilha, mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq u minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Matul dawn il-15 erba li għaddew, kenna din il-grazzja partikolari li nimmeditaw frażi fuq frażi taslima u l-qaddisa. Jena naħseb li għal ħafna minna din kienet l-ewwel talba illi jgħalmuna l-ġenituri tagħna l-eżis ommijietna. Xejn l-ewwel jgħalmuna imbusu l-immaġni tal-Madonna u imbusu l-immaġni tal-Kurċifiss. Imbagħad naħseb li l-ewwel talba li jgħalmuna bil-mod hija t-talba taslima flimkien ma' dik tal-missierna. Għaliex? Għax il-poplu tagħna ram il-bidu f'dejn it-talba taslima skola ta' fidi. Kif spjegajna matul dawn il-15 erba. Hawnhekk għandna it-tislima tal-Anġlu f'isem Alla u għandna it-tislima tal-Knisja permezz ta' Eliżabetta. U illum jonqos illi nimmeditaw l-aħħar parti li hija l-kelma Amen. Kull talba aħna nispiċċawha b'din it-talba sabiħa, talba li mill-Ebrajk mill-ludi tfisser jien nemmen li hekk se jkun, jien nemmen f'dan li qed ngħid, jien konvint minn dejn it-talba. Kemm sabiħa. Meta lil Madonna bil-mod il-mod ngħidula dik it-talba u natuha toma fuq il-isienna. Kultant aħna niklu ċerti affarijiet u ma nafux toma fihom għax tant inkunu aġitati jew aljenati illi laqqas nkunu nafu li kilna waqqas nafu x'kilna. U l-istess jista' jiġrilna fit-talb illi ngħidu t-talb bl-amment imma moħħna ma jkunx f'post wieħed imma jkun f'diversi postijiet tad-dinja kollha. Għalhekk lill-Verġini Marija illum fil-waqt li nimmeditaw din it-talba sabiħa meta ngħid hekk ikun, impoġġi jdejja fuq qalbi nidilha nemmen tassew illi din is-slima, din it-talba li għadni kif qedtlek ħirġa minn qalbi, nemmen fija, nemmen li se jseħħ. Isimgħu ftit
kif nistgħu napplikawha din it-talba tal-ammen, din il-konvinzjoni għat-talba kollha taslima. Fil-bidu għedna illi l-Anġlu Gabriel imur qudiem il-Marija u jgħidilha slima għalik Marija, slima għalik, ifraħ edna, ifraħ Marija. Għalx nemmen jien, nemmen li l-Verġni Marija u kull bniedem huwa mistieden biex ikun ferħan fil-preżenza tal-mulej. X'għamel David? David neħħaħ wejġu qudiem il-preżenza tal-arka. Illa għaliex m'għandux bżonn jinsatar iktar. Illa għaliex aħna qudiem il-mulej m'għandna bżonn tal-ebda ħabi. Hemm sinċerità kbira għax hu jieħu l-qalbna u jieħu l-ħajjitna kollha. Nemmen bħal Marija illi aħna mistednin għal ferħ, mistednin biex minkejja dbatija, minkejja slale, minkejja d-diffikultajiet, imma kull nisrani bil-mamudija mistieden biex jifraħ fil-mulej. Nemmen illi kif jixet l-isem ta' Marija, slima lik Marija, il-maħbuba talla, Marija, il-maħbuba talla. Nemmen li jien bħala wkoll, jiena il-maħbub talla, kull wieħed u waħda minna. Ħafna drabi forsi sħabna l-iskola jew anke ġal-familji fosħutna kultant xi ħadd jgħidlek int m'intix maħbub, int m'intix raġel, int m'intix mara, int mhux ta' min iħobbok. Imma dan id-diskors ma jagħmlu qatt Alla. Dak li lienna sawwarna mill-qalba ta' qalbu qatt mu se jiġħad l-imħabba. Int maħbub, int maħbuba. Nemmen illi bħal Marija aħna il-maħbubejn tal-mulej. Nemmen li l-frott imbierek ta' Marija huwa il-Ġesu dak li ġi fostna biex jeħlisna mid-dnub. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Imbierek. U jien nemmen illi dak il-frott imbierek tal-ġuf dak u li sa jeħlisni. Minn xiex? Mis-supervja tiegħi, mill-lejra tiegħi, mir-riċerka, mit-tiftejx għall-interessi tiegħi personali, għall-affermazzjoni tiegħi personali. Jien nemmen illi hu biss jeħlisni minn din il-ġibda għad-dnub, minn din il-ġibda, minn din riċerka għall-interess, għall-autoċentrizmu. Nemmen u nisqar illi Marija hija it-Teotokos, l-om għaddisa talla. Meta l-padri tal-Kunċilju ta' Efesu imorru jipraklamawa għaddisa Marija Alla. Għallu għal 3 darbiet, għalek fil-barka aħna għal 3 darbiet inkantaw Alla, kbira, kbir dan il-privileġġ, kbir dan it-titlu. Illa għaliex bniedma bħalna hija l-om ta' dak li l-għandu bidu u l-għandu tmiem u l-għandu bidu tal-jum u laqqas inżul ix-xemx. Illa għaliex huwa bla bidu bla tmiem u dan huwa Alla nnifsu. U din il-Verġni ta' Nazaret, ix-xebba singolari, ix-xebba li hija s-sinjal tal-preżenza tal-Alla u tal-paċi tiegħu, issir ommu l-għażiża Teotokos. Jien nemmen illi meta nkellem lila, meta niftaħ qalbi għalija, qed niftaħ qalbi ma' Alla nnifsu. Nemmen u nisqal li Marija hija omna u għalhekk bħal kull om oħra ma tistax ma tidħolx għalina. Għalhekk bil-qalb met itlob għalina. Meta jiena nistaqsija biex titlob għalija, nitlobha jien perswas tista' titlob għalina. Jien perswas. Mhux sattini dak li għandi ġa moħħi jew ġa qalbi. Mhux se tasal għall finalità li għandi jien. Imma knoqgħod bi kwieti jien nindumna li l-preżenza tagħha hija għajnuna insostitwibbli f'dan il-wiet ta' dmuħ. Itlob għalina. Kemm irridu ngħiduha bil-qalb. U nemmen tassew illi jgħid dik it-talba li jien nippreżentala meta jien bil-qalb, meta ma ngħidix maġġel, meta ma ngħidix bl-amment, imma ngħidha b'mod partikolari f'dak il-mument u niftaħ qalbi għalija, ħadd tippreżenta dik it-talba. Mhux se jkun bħal xi segretarju ta' persuna importanti tagħtih karta u min jaf fejn jitfaħħa. Le. Il-Verġni Marija ma tagħmilx hekk. Il-Verġni Marija kull talba li nippreżentawla
tippreżenta lill-bina Ġesu għax ommu l-għażiża. U jomna wkoll insertat. Itlob għalina midin bejn nemmen illi jien midneb imma fl-istess waqt jien salvat. Għaliex? Għax Ġesu bina l-għażiż xerred demmu għalija, għal kull wieħed minna. Aħna salvati mhux b'xi digrit, mhux b'xi firma, imma bid-demm tal-ħaruf bla teba. U bissa ta' jsalvana. Itlob għalina midin bejn l-Immakulata illi ma taf x'inhu dnub, taf kemm nistgħu imbagħtu minħabba id-dnubiet tagħna. Nemmen illi kull jum Marija tistedinna biex aħna nilqgħu il-kelma tagħha. Għaliex tgħix lissa il-mument, itlob għalina issa. Ot ribtana u Verġin Marija f'kull mument tagħna u twarrab qatt ħarstek minn fuq, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek meta kull ħin, issa. U fis-sija tal-mewt tagħna meta nibdew resqejn lejn inżul ix-xemx ta' ħajjitna, aħna nibdew inħossu l-enerġija tonqos, l-enerġija fiżika, l-enerġija mentali, l-enerġija emozjonali. Kemm għandna bżonna f'dawn iċ-ċirkustanzi fejn nibdew inħossu it-toma tal-mewt ris għalejna, r-riħa tal-mewt ris għalejna. Illi jkollna il-preżenza ta' din l-om mimlija ħniena. Tlabnija bil-qalb dakinhar li mmeditajna issa u fis-sija tal-mewt tagħna. F'kull mument illi aħna nduqu il-mewt. Meta niġu umiljati, meta niġu mwarba, meta nħossuna frustrati, meta naqtaw qalbna minn kull inizjattiva li nistgħu nieħdu, meta xi ħadd jagħtina bis-sieq, meta xi ħadd ma jħobbniex, dik hija l-mewt tagħna, itlob għalina f'dawk il-mumenti. Fakkarna kontinwament illi wara din il-ħajja illi sa tintemm, bdejnija u sa tintemm, sa nibdew ħajja li m'għandix tmiem, hemm eternità ta' glorja tistennina. Kemm aħna xxurtjati aħna f'Malta Għawdex li l-Verġin Marija tkellmet hawn f'dan is-santwarju lil waħda minn ħutna Karmela Grima u x'talbitha tgħid l-Ave Marija għal 3 darbiet f'ġieħi 3 ijiem illi ġisimha dan fil-qabar. Imma ngħiduha wkoll f'ġieħi 3 ijiem illi Ġesu għamel fil-qabar u għamel mewt. Aħna ngħixu għad-dawl tal-qawmien bħala devoti tal-Madonna. Nistedinkom mill-qalb biex nikkonkludu din il-mixja spiritwali li għamilna biex li nerġgħu niftakru nittamaw li dawn id-diskorsi sbieħ jiġu pubblikati ħan nirriflettu fuqhom. Ngħidu iktar bil-qalb is-sliema u l-qaddisa u nduqu kull kelma u kull affermazzjoni li ngħidu. U biex nikkonkludu din il-mixja spiritwali nistedinkom bil-qalb biex kunu preżenti għal-velja tal-Assunta illi jissejr lejliet il-festa tagħha nhar-l-erba' fil-għaxija li ġejja. Ejjew biħġarkom, min ma jistax jiġi jista' jsegwija wkoll permezz tal-mezzi soċjali. Nibqgħu devoti tal-Madonna, nibqgħu inżuruha, nibqgħu nitolbuha għalina u għall-eżiż tagħna. Nitolbu wkoll għal dawk li bimħabba preparawna dawn il-katekezi tant sbieħ. Nirringrazzjaw lil mulej ta' dan kollu. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Nirringrazzjawk mulej illi miegħek u mal-Verġini Marija minna din il-mixja tal-15 bitħejjija għal-lejt tal-Assunta. Għamil li naqdu f'din il-mixja spiritwali bajnejna imħarsa l-fuq lejn dik ix-xemx li tiela għalina, x-xemx tal-fidwa, x-xemx tas-salvazzjoni. Tina l-grazzja li numiljaw bil-grazza tal-Ispirtu Santu li jenna nfusna ħalli naċċettaw il-kelma kif aċċettata l-Verġini Marija u miegħek nimxu fit-triq tal-fidwa. Nitolbuk mulej illi tneżżana mill-fruwa kollha tagħna, mix-xewqat li mhumiex ix-xewqat tal-Vanġelu, minn dak kollu li huma x-xejriet tad-dinja. Għamil li nidħlu nagħtu każ iktar ix-xejriet spiritwali
kif tokkrob u titlob ir-Roħ ġewwa fina. Nitolbu għal dawk fostna li huma xi ftit berdejn fil-fidi biex permezz tal-kelma tal-Vanġelu jissakku u jitħeġġu għall-kelma tal-Alla. Nitolbu kalina l-koll biex wara din il-mixja li għamilna insiru disċipli tal-Verġini Marija u nkunu apostli bħala billi nitilqu minn djarna u nxandru l-ġubijiet kbar illi qiegħed jagħmel magħna il-mulej. Nitolbu għal morda u għal dawk kollha li jinsabu fid-dellijiet tal-mewt, għal dawk li qataw jishom mill-ħajja, għal dawk li ma jħossuhomx maħbuba, għal dawk li ma jħossuhomx stmati, għal dawk li jħossu id-batija tal-ħajja tafas fuqhom biex fil-Verġini Marija isibu il-kumpan u l-ħabib tagħhom fil-ħajja. Nitolbu għall-emigranti kollha tagħna, speċjalment għal dawk li għadhom ikomplu dawn id-devozzjonijiet sbieħ lejn il-Verġini Marija biex il-Verġini Marija tagħtihom konsolazzjonijiet fil-familji tagħhom, biex tħares il-familji kollha tagħhom, biex jibqgħu jgħixu il-fidi ta' missirijietna li mħabba lejn il-Vanġelu, jibqgħu jożu dawk il-valuri illi trabbew fihom u jagħtu xhieda għalihom. Nitolbu ħarsitna fuq il-Verġini Marija nippreżentawla lilna nfusna, lill-eżistana, lil dawk il-persuni li huma qrib tagħna illi għandhom bżonn l-imħabba u l-għajnuna tagħhom partikolari. Bil-qalb Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina midin bejn issa u fis-sija. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla il-Missij li jista' kollox. Nofru mulej lil kobor tiegħek is-sagrament tal-Għaqda u s-Sliem. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-Verġini Glorjuża Marija li minna bib għażiż tal-ħajja ħareġ is-Salvatur tad-dinja, Ġesu Kristu ibnek Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, nieżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna illi dejjem irroddulek ħajl u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġini Mqazza Marija. Din ilhom Verġini illi fija seħħet iġbija tal-bib tal-vant tat-Tempju. Minn ngħadda l-mulej infetħet għalih biss u reġgħet ingħalqet u baqgħet magħluqa. Din il-Verġini Jumli li bil-fidi tagħha fetħitilna l-bib tal-ħajja ta' dejjem magħluq bin-nuqqas ta' fidi ta' Eva. Dini il-Tempju, dini il-Verġini titlob ħerqana l-midinbejn biex iduru lejn ibnek, għajn ta' grazzi għal dejjem
u bib miftuħ ta' mafra, bih il-qtajja kollha tal-anġli, ferħana l-dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirqu u intennulek. Għaddis, għaddis, għaddis. Is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs radd il-ħaj qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa raddi l-ħaj, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu bixorbu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' d-nubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħaj xoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Joseph illi joġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kifu bil-mamudija miet f'ibnek u bħal ibnek, ekku kol f'ibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, illum niftakru b'mod speċjali fid-devoti kollha ta' dan is-santwarju u tal-Verġni ta' Pinu. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħkruk, insebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missil li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. It-talba tal-missierna li hija talba antika, klim Kristu innifsu taqadna mal-missier. Ejjew ngħixu din it-talba billi nitolbu sinċerament illi l-isem ta' Alla jiġi mqaddes, illi tiġi s-saltna ta' Alla u naħdmu wkoll għalija biex tisseħħ fi żmienna is-saltna ta' Alla, biex jinħafrunna dnubietna u nimpenjaw ruħna biex nadru u naħfru lill-oħrajn. Bil-qalb missierna illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kulli tritin.
خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، أفرنا ذنوبيتنا فالما نغفر للمنوب هاتي علينا، دعهنيش في التجريب. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، هاتينا في التيبة والهنينة تيك الباچ في زميننا، شنكونو هيلسا دايم مدنوب امهارسا من كل انكويت. احنا نستناو نتماو لنا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نهليلكم مسلم نتيكم مسلم تيك، لا تهارس لين ذنوبيتنا ازدهارس لين الفيدي تالكنيسيا تيك، هتياس ملاقدة اللي انت تريد فيها انت اللي تعيش والسلطن الدايم تدايم. الباچي تالمولاي كن دايم معكم بالقال باتو الباچي للشرشين. حروف تالا لتنكي ذنوبيت، حروف تالا لتنكي ذنوبيت الدنيا هن علينا. ولا يجوز كريستو بدين الله العالم بالهدى وكفر منية المسيح بالهدمة الاسبيريتو السانتو والتقاعد والحياة الدين. خلينا ننفرد منك دانو والحروف تالا دانو لينكي ذنوبيت الدنيا هن ينداو لو ما مستيدنا قالك لا تال حروف مولاي.
it-tminjum tal-Kwindiċina, l-interċezzjoni tal-Verġini Marija. Eħlisni mill-kundanna Arusa mqazza talla u bit-talb tiegħek eħles lir-ruħ f'qira tiegħi mill-miżerja tal-waqgħat u mill-mewt. U fil-jum li fih isir ħaq minni għamil li nikseb il-ġustifikazzjoni kif irċivew għall-qaddisin sabiex nindaf bil-penitenza u id-dmuħ qabel ma jseħħ it-tmiem. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, nitolbu. Issa li tqarbilna ferħana bis-sagramenti tas-sema fiċ-ċokuntana nitolbuk mulej biex permezz tal-Verġini mqazza Marija li bija ġiena s-Salvatur tad-dinja fuqna tiġi kotra ta' grazzi mis-sema u jinfetaħ għalina l-bib ħini tal-ġenna bi Kristu Sidna. Ħnamlilkom ftit il-programm fil-qosor issa tal-Festi ta' Santa Marija. Issa l-erbat minn nar l-erba li ġejja ma jkunx hawn il-quddies bħal l-erbat jispiċċaw illum, però isibu l-qofol tagħhom fil-velja ta' Santa Marija. U għalhekk inħeġġukom biex tiġu u tieħdu sehem. Il-velja tibda fit-8 ta' filgħaxija. Għalhekk il-programm ta' nar l-erba li ġej ikun hekk. Filgħodu ikun hawn il-quddies fis-7:30 u fit-8:30, imbagħad filgħaxija ma jkunx hawn quddiesa tas-6:30. Imma jkun hawn it-talba tal-għasar mill-kapitlu tal-Arb fis-6 ta' filgħaxija. Imbagħad il-quddiesa tal-Fġieli tkun dik tal-velja. Wara li tispiċċa il-velja jitkompla hawnhekk fis-santwarju lejl ta' adorazzjoni. Hekk nixtieq li kieku anke xi ħud tibqgħu hawnhekk dan il-lejl. Kemm parlajna xejn fl-Olimpijadi żebilħu l-Ewkaristija. Imma ejjew nuru it-twemmin tagħna billi-impattu għal dak iż-żeblieħ u nagħmlu mument ta' adorazzjoni. L-adorazzjoni tibqa' sejra sa nofs il-lejl u tintemm b'quddiesa oħra tal-festa ta' Santa Marija f'nofs il-lejl li jissir hawnhekk. Imbagħad nhar Santa Marija fil-5 ta' filgħodu jibda pellegrinaġġ jitelgħu fuq il-muntanja ta' Ammar u hemm fuq issir ukoll il-quddiesa. Jibdew tilejn qrib il-5 ta' filgħodu. Imbagħad il-quddies fis-santwarju ikun hekk nar Santa Marija fit-8:30, fil-10 u fil-11:15 u quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Fil-5 ta' filgħaxija wkoll għal min ikun diġà semma l-quddies fid-dar ta' French tal-Arb issir it-talba tar-Rużarju. Nagħmlilkom appell ukoll għandna bżonn ftit għajnuna biex nippreparaw l-affarijiet u s-siġġijiet kollha għall-velja, għalhekk it-tnejn filgħaxija fis-7 sejjer isir l-aħħar tindif tas-santwarju. Min għandu il-Pelladonna nitolbuh iġibilna sa 2 filgħaxija ħalli it-tlieta jibda jsir it-tiżjien tal-wart kif jixraq għall-festa ta' Santa Marija. Ma ninsewx li t-titular il-Madonna ta' Pinu hija il-Madonna imtella fil-glorja tas-sema. Hija l-festa tas-santwarju. Għalhekk inħeġġitkom hekk biex min jista' jiġi jagħti daqqatit anke it-3 filgħaxija. Is-siġġijiet nagħmluhom mit-3 filgħaxija biex hekk
l-erba filgħodu ma jkunx hemm ħafna xogħol xisir taħt il-kappa tax-xemx. Grazzi. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru għejxu fil-paċi ta' Kristu.